Birkirkaru mal ma l-ewel finalisti tal-fej trofi wara li jelbu l-valletta bl-skorta u ebxie wara l-ħim barrani bada l-parti tal birkirkara fuq il-bank ta' sostituti sostitu wara li ġeddet il-kontrat tal-30 uħra ma l-istess klab. Il-gokiper Marino Sospisa l valletta fl-ewel ta' tal-ħin regolamentari l-op maqsum bejn iż-żewx naħat res u vċiċine bċu tal-edez maja diftit barra mill-lasti tal-gokiper Nikivella fuq na' l-ohra. Valletta protestaw għal-penalti wara fil-kaxa bej Justin Haber u Bajada mitru bol tara fit-tini taqsima Birkirkara. kikara xol u lajjar ċalżiet fejres u fiċim konklużjoni ta Edward Herrera u Wellington Morajas. Morna l himbarrani u abdel karim nafti kienu d l-holders ta' tazza fil-vantaċi za xut tar rokna ħareġ l lajjar tal per Justin Haber l-intelaq mintulu biex salvab mot impeccabli gol -rab -kara. Taq -sima, taq -sima, ta' r-rabħal fit-tini taqsima tal 110 minuti fuq l-arloċe cross minn fuq ix ta' Ellington Moreas, Zak Muskal bir raskompla n nofs fejn hemm sostitut Polfenek Fenek li flasti prattikament vojta minn żewġ passi tefal partitarji karkarizi. F'del ta' ferħ referi Fjodor Zamit, skor finali bir-kirkara wieħed valletta xejn.